Nilqawkom eżis aħwa Maltin u għawċin madwar Malta u għawda xwanka, dawk l-aħwa madwar l-Australja, l-Kanada, l-Amerika u dawk li jtizegwuna minn pajjiżi oħrajn. Itolbu miegħi, itolbu flimkien. Abba Missir, ningrazzjawk tal-imħabba kbira tiegħek malaj. Grazzjaw tal-preżenza qaddisa tiegħek għaw dan il-post u jalla l-istess preżenza qaddisa tiegħek kun ma daw kollha bil-manifestazzjoni tiegħek, daw kollha li jisimgħu il-kelma qaddisa tiegħek malaj. Mula jitkellem int minn fommi u tħalli li jiena ma ngħid xejn li jkun ġej minn żniedem ma biss bil-kelma u mill-Ispirtu qaddis tiegħek. U aħna ntuk kull glorja u tifħir lilek biss u Alla qaddis f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fis-Salmi 91. Salmi 91. Dan huwa salm li nħeġġiġkom li intom tgħiduh fuq ħajtkom kuljum. Però iktar milli biss tgħidu imma vera tgħixu. Jekk inti ma smajtx il-messaġġi tiegħi ta' dawn l-aħħar xahar u nofs xarej fuq l-intimità mal-mulej, please mur ismagħhom. Biex nitkellem ħafna fuq dan is-salm, dan huwa salm mhux ta' David by the way, dan huwa salm ta' Mosè. U dan huwa salm li Mosè kitbu meta ħareġ il-poplu talla mill-Eġittu u raw sħaba talla timxi magħhom il-tromba u l-pilastru tan-nar jimxi magħhom. U Mosè għex dan is-salm. Ma msommen anyway. Ejna naqrawh malajr. Int li tgħix għal-kien tal-għoli li tammarat del ta' dak li jista' kollox. Għajt lil-mulej. Kien tiegħi u qawwa tiegħi jien Alla tiegħi jien fik nibis nittama. Għaxu jaħilsek mix-xibka tan-nassab u mill-mar tal-mewt bir-rix tiegħek jattik u taħt ġweni ħajħ tistken. By the way, daw iż-żewġ versi bir-rix tiegħu jattik u taħt ġweni ħajħ tistken. Nfakkarkom meta kellimkom fuq il-post il-qaddis, the holy place, fejn hekk hemm l-arkanġli, il-ġwienaħ tal-arkanġli, Alla m'għandux ġwienaħ, imma qed jirreferi għal il-ġwienaħ tal-anġli. Okay? Għax tarka u kurrazza l-fedelta tiegħu, ma tibżax mill-biża tal-lejl anqas mill-vleġeġ li tittajjar bin-nar, minn pesta li tixteħħed fid-dlam. Isimgħu għadi, daw għal kull min jammar fil-preżenza tiegħu. Xem fil-preżenza tal-Alla. Minn pesta li tixteret fid-dlam jew minn marda li ġib ħerba f'nofsinhar. 1000 ruħ jaqgħu ma' ġembek u 10,000 fuq l-emintek. Imma lejk id-deni ma jirsaqx għax tarka u kurrazza l-fedelta tiegħu in dan biss taraħ bajnejk. Tara l-ħlas li jieħdu l-ħżina għax int għandek il-mulej il-kien tiegħek għamilt l-għoli la mara tiegħek, ebda deni ma jiġrilek, ebda ħsara ma tersaq lejk darek. Għax l-anġli tiegħu, issa hawnhekk qed isemmihom, l-anġli tiegħu u jibgħatlek u l-anġli tiegħu fit-triqatek kollha iħarsuk. Fuq idejhom jerfawk li ma taħbadx ma xi ġebla riġlejk. Fuq l-iljun u l-lifat intimxi. Ftakar meta Daniel kien mitfuħ fil-ħdej l-iljuni. Alla batlu l-anġlu tiegħu biex jipproteġih u jalqilhom ħalqhom lill-iljuni u ġabhom pussycats minn flok. Ferħ tal-jun u serb interfess. La tħabbeb miegħi jien neħilsu la għarraf ismi jien inħarsu. U jsejjaħli u jien nwieġbu. Miegħu nkun fid-dwejjaq tiegħu neħilsu nerfalu ġieħu u b'mort fil-nimlieħ u nurih is-salvazzjoni tiegħi. Illum nixi nkellimkom fuq l-anġli aħwa. Believe it or not, qatt kemm min nipritka ma pritkajt fuq l-anġli. Ġieli semmejthom, imma qed ngħixu fi żminijiet fejn jiena nemmen li l-attività tal-anġli ħadd iżdied. Nemmen li qed ngħixu fi żminijiet fejn l-attività anġelika ħadd iżdied. Hawnhekk rajna kapitlu li jissemmew f'żewġ postijiet l-anġli. L-anġli tal-Alla.
ħanaraw xi kapitli u xi passaġġi llum, imma ħanidkom xi affarijiet xi punti fuq l-anġli tal-Alla. Number one, l-anġli tal-Alla huma wkoll parti mill-kreazzjoni tal-Alla. Huma kreaturi. Huma kreaturi. Huma jissejħu messaġġiera ta' Alla. Infatti meta tara l-kelma messaġġier fil-Griku anke fil-Griblu ħafna drabi tfisser anġlu. Okay? Issa mhux kull messaġġier huwa anġlu, imma kull anġlu huwa messaġġier. Huma jissejħu wkoll spirti li jimministraw. Jew kella spirti għaddejja. Għaddejja. Mela l-anġli huma wkoll għaddejja jaqdu. Xogħolhom huwa li jaqdu. Jaqdu lil Alla u jaqdu l-iskop u l-pjan ta' Alla. Jaqdu lill-poplu ta' Alla. Dawn narawhom fl-Iskrittura dal-waqt. L-anġli huma kreaturi li jagħmru fis-sema. Issa hemm livelli. Ħa nsemmihomkom malajr mhux ħanidħol fit-teoloġija tagħha din, imma kemm insemmaħħomkom. Serafini, cherubini, troni, dominions bl-Ingliż, vertujiet, qawwiet, prinċipati, arkanġli u anġli. Hemm bejn wieħed u ieħor 9 livelli. Imma kollha jaqdu lil Alla. L-anġli għandhom natura, spiritu divina. Issa, għaw ċertu kristjani li jħossuhom nervużi li jgħidu li l-Kristjan huwa għandu natura divina. Irħila li tgħidha ċara fil-Iskrittura fit-2 Pietru kapitlu 1, vers 4 u 5 tgħidlek li aħna min issa qed nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu. Imma kull ma ħala Alla li jgħammar fis-sema bil-forsi tkun divin. Sewwa ma jfissirx li naw inti kbira Alla, imma in-natura tagħna peress li ħalaqna Alla għandna natura tiegħu. Speċjalment l-imwildin mill-ġdid. Ma apparti minn hekk dik hija xi ħaġa oħra, però l-anġli għandhom natura divina. M'għandhomx in-natura tad-dinja għax mhumiex terrestjali huma celestjali. Ġifieri tas-sema, celestial bl-Ingliż. Infatti l-Iskrittura tgħidlek meta dimbu x'għamlu għax ħadu ġisem. Hemm dimbu u saru mbagħad kreaturi mikstjati u minnhom ħarġu razzet oħra tad-demonji, tan-nefelim, dak storja oħra u dak tal ieħor. Imma sakemm baqgħu fil-post tagħhom huma celestjali tas-sema, huma kreaturi tas-sema. Imma stanna ftit, imma jaħdmu fuq l-art, iżuru huma messaġġiera li kontinwament jivvjaġġaw bejn is-sema, il-ġenna u l-art. Huma qaddisa, huma perfetti, huma puri. L-anġli jiddu in-natura, il-kobor, l-imħabba u l-ġustizzja tal-Alla. L-anġli huma magħna kontinwament. Hemm ranks differenti imma jintervjenu fl-affairs fix-xogħol tal-bniedem dejjem għall-iskop ta' Alla. Mhux jiġifieri għall-iskop tiegħek xi trid inti, imma biex iskop ta' Alla u l-pjan ta' Alla jitwettaq f'ħajtek u jġibu l-qudiem javvanzaw l-iskop ta' Alla fuq id-dinja. Imma hemm mhux interferenza, hemm kontinwament kuntatt għaddej. Jekk intom tiftakru meta Elisew kellu għaddej u ġiet arbata kbira kontra tagħhom u Elisew qallu tibżax, qallu għax dawk li huma magħna ma ħafna iktar minn li huma kontra tagħna.
U l-qaddejt Eliżew beża u talab il-Alla biex jiftaħlu għajneh u Eliżew u l-qaddejt Eliżew ra il-wiet u l-muntanji mimlijin anġli, ċirkondati bl-anġli, għax għajnejh jinfetħu. Li kieku jina u inti għajnejja jinfetħu, għajnejna jinfetħu spiritualment, għawnek taraħ mimli anġli. Kemm minnkom ġieli rajtu anġlu? Rajtuh verament. Kemm minnkom rajtu anġlu fil-ħolm? Rajtuh fil-ħolm. Jina fil-ħolm ġieli rajt anġli fil-ħolm. Sewwa, imma fil-ħajja naturali, ġifieri bidaw l-għajnejn jinfetħula, kemm minnkom rajtu anġli? Mhux il-maġġoranza, bħalma taraw, mhux il-maġġoranza, imma faċ, imma huwa possibbli. Huwa possibbli li inti għajnejk jinfetħulek biex tara l-anġli. Sewwa, issa, waħda mill-affarijiet li raġuni għaliex qed nitkellem fuq l-anġli, peress li il-ġimgħa l-oħra tkellim fuq il-ġenna, kemm minnkom smajtu l-messaġġ tal-ġenna. Ħafna jekk intom taqbdu it-talba ta' Ġesu, talba tal-missierna ngħidu aħna, li missierna li inti bismewwiet tiġi saltnatek u jkun li trid kif fis-sema kif fl-ard. Mela Ġesu dak li fis-sema rrid li jsir u jiġi fuq din l-art. Waħda mill-affarijiet li hemm fis-sema huwa anġli. Anġli. U anġli, l-anġli kontinwament qed jintervjenu u qed mhux jinterferixxu jwaqfu, imma they're intervening and they're actually involved in your life. Huma involuti f'ħajtek. Speċjalment fil-ħajja tal-Kristjan. Mhux qed ngħidilkom f'ħajja tal-oħra li hemm żgur mhux daqs tal-Kristjan, għal raġuni li l-Bibja ċara u tonda tgħidlek fil-Ktieb tal-Lut, kapitlu 1 vers 7, tgħidlek li Alla bat l-anġli biex ikunu għaddejja għal dawk li huma msejħa biex jirtu is-salvazzjoni. Kemm minnkom intom salvati? Int ta' Kristu, imwieled mill-ġdid, għandek l-anġli miegħek. U għandek anġli qed jaħdmu miegħek. Xogħolhom huwa biex jaqdu l-iskop talla f'ħajtek. L-anġli kontinwament madwarek. U l-anġli qed jarawk il-ħin kollu. Qed jarawk il-ħin kollu. Mhux l-ewwel darba li jkolli xi ħadd anke meta kont l-Amerika nivvjaġġa fejn jgħiduli pastor warajk ġieli rajnaw anġlu kbir warajk. Issa biex ikun kbir ma tantx ikun kbir ħafna x'inhu ma tantx kbir ħafna. Ma nistax nimmaġina ħajkun iżgħar minni. U ovvjament, by the way, l-anġli huma kollha kbar, fis-sens kbar, mhux m'hemm l-ebda anġlu bil-patata barra jisparalek il-vleġiġ. Alright? Dawk l-anġli ma jeżistux. Alright? U laqqas huma tfal ta' 5 snin, għax xi ħadd qalt li xi sister. L-anġli huma kollha fully mature. L-anġli m'hemmx baby angels and they're growing, u jqogħdu jbennhom u jagħtuhom il-guggu. Tifhem? Daw l-anġli dawk ma jeżistux. Anġli ma kollha ministri talla maturi. Maturi. Sewwa? Hallelujah. Anyway. F'Mattew kapitlu 18, borru hemmhekk malaj. Ħassejt li għandi, kont ħanitkellem fuq xi ħaġa oħra, imma mbagħad il-mulej reġgħu qal li fl-ispirtu tiegħi ħassejt li jridek titkellem fuq l-anġli. Għalija xi ħaġa sabiħa x'qatt ma nkellim fuqha. Għalkemm studjajt fuqhom u aħna għandna kors anke fil-Bible College fuq Angelology and Demonology, l-istudju tad-demonji u tal-anġli. Mattew kapitlu 18. Ħanaraw x'jgħid Ġesu innifsu fuq l-anġli. Vers 6. Imma min jagħti skandlu lil wieħed minn dawn iċkejknin li jemnu fija, ikun aħjar għalih li jidendlulu
maħon u ġebla ta' tħin minn dawk li jdawru l-ħmir u jarquh f'iħel ta' baħar ħażina li għad-dinja minħabba l-iskandli għax jeħtieġ l-iskandli jsiru imma ħażina li dak il-bniedem li minħabba fih jsiru l-iskandli. Jekk idejk jew jisiqek hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqtaħħa barra u armija l-bot minnek b'sama bla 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 bla. Issa ħammur dirett flash, number 10. Hawnhekk jitkellem Ġesu fu rigward it-tfal. Araw li ma tonqsux mill-istima lejn xi wieħed minn dawn iż-żgħar. Għax ngħidilkom, l-anġli tagħhom fis-smewwiet dejjem jaraw wiċċ il-missier li hu fis-smewwiet. Mela number 1, ċara Ġesu hawnhekk qed jgħidilna li t-tfal kollha li twildu fid-dinja, mid-dera skont l-Iskrittura, kollha għandhom anġlu. Kollha għandhom anġli. Tgħidli jibqgħu magħhom meta jikbru għandi dubji jiena. Għandi dubji. Għax l-anġli il-missjoni maġġura tagħhom huwa li inti ssir taf fil-Kreatur, ssir taf fil-Kristu. Allura jekk inti tikber tirreġetta lil Kristu l-anġlu jitlaq. It-tfal għax għadhom żgħar u innoċenti fis-seżun innoċenti għax m'għandhomx ġnub, innoċenti għax m'għandhomx responsabilità, ma jafux. Allura l-anġli jarawhom l-tfal bħalma jarawhom Kristu innoċenti għax għadhom tfal. Għalhekk qgħod attent biex ma tmux tgħallimhom xi ħaġa ħażina. U tattent xħallihom jaraw fuq it-tablet. U tattent anke misshom jistħu l-awtoritajiet ta' pajjiżna u ngħidha għamil il-kamera ħalli jarawni sew bla tlaqliq. Miskom tistħu l-awtoritajiet ta' pajjiżna inkluż ta' transport li tagħmlu l-billboards ta' nisa nofsa marwenin fejn imorru tfal u anke ħdejn l-iskejjel u ħdejn ir-ristoranti. U jiena rrid ngħaddi minn hemmhekk u min jaf kemm il-darba ħassejtni ħażin meta tfal tiegħi ħarsu lejhom dawn l-affarijiet. Il-mulej qed iwessikom f'Mattew 18 li miskin int li qed tagħmel dawn l-affarijiet u qed iġġib mandra spiritwali f'dan il-pajjiż ta' Malta. Paċeville. All right, fil-għaxija mhux ħammur Paċeville jien. Sewwa imma għandek il-Bay Street. Bay Street mimli saftit ilu posters daqsiex nisa kull ma għandhom bej riġlihom ħajta. Posters. U mek tfal jiġru mal-ġenituri magħhom. U jiena nħossni bħal ma probabbli bħal ma ħassu Lot ġo Sodom u Gomorra, nħossni vera mnikket meta tnara dawn l-affarijiet u qisu xejn mhu xejn. U qed jippropagawhom it-tmexxija li hemm bħalissa. Li Alla l-poplu ta' Kristu jaħbat rasu mal-bla tal-kbira Ġesu Kristu u jiġi f'sensieħ għax jekk mhux ħaj l-affarijiet ħajnbidlu f'pajjiżna l-affarijiet ħajsiru ħafna qar. U inti ħad ivvota ħajkollok sem. By the way, xi ħaġa li l-anġli jagħmlu huwa li jirrapportaw lura lejn il-headquarters. Jirrapportaw lura l-anġli jaraw kif titkellem, kif taġixxi fil-ħajja privata tiegħek. Darba kelli messaġġ jismu meta tidneb m'intix waħdek. Ma tkellim fuq kif id-demonju jkunu preżenti, però believe it or not, l-anġli qed jarawk. Mela meta inti qed tara affarijiet u taf li huma abborrenti quddiem Alla, l-anġli qed jara kollox. Jekk qed tisraq, taf li l-anġli qed jaraw kif iġġib id-deċma u l-offerta tiegħek u qed jirrapportaw il-headquarters? Is-serta ngħidilkom aħna. Jaraw kif inti titkellem ma' martek, jaraw inti mara kif titkellem ma' żewġek. Taf li kollox jaraw dawn. Taf li inti jew qed tużhom
għat-tajjeb jew qed torbtilhom idejhom u ma jistgħu jagħmlu xejn biex iwettqu l-pjan tal-Alla f'ħajtek? L-anġli Alla jpoġġi jagħti anġlu lil kull tifel u tifla li jitwildu fid-dinja, però jindika mill-Iskrittura li jekk imbagħad bniedem jirriġetta l-Kristu, dak l-anġlu jitlaqlu. Issa, mhux qed ngħidlek li ma jerġax jiġi u jipprova jgħinna, speċjalment meta jiena u inti, pereżempju nitolbu għal ċertu nies. Alla ħinqeda bl-anġli, ħajjibgħat l-anġli. Sewwa? L-anġli jitaxqu fil-preżenza tal-Mulej u xogħolhom huwa number one huma kreati fil-preżenza tal-Mulej. Iwettqu l-pjan tal-Alla fil-preżenza tal-Mulej, l-anġlu qatt ma jitbiegħat mill-preżenza tal-Alla għax l-anġlu iġorr il-preżenza tal-Alla. Bħalma inti ġieli jien naf kont ħdej il-fjuri. Għaddejt minn ġnien kollu fjuri. Mbagħad ma ħdejx għatejlek il-listina kif tinxtam kollok fjuri. Ir-riħa ta' dak il-fjuri inti ġarrejta. Hekk l-anġli iġorru il-preżenza tal-Alla. Issa l-bniedem li jagħmar f'Salm 91 iġorr il-preżenza tal-Alla. Iġorr il-preżenza tal-Alla. Dawk it-tfal li jiġu skandalizzati, meta tfal jiġu abortiti, meta tfal jiġu abbużati sessualment, hemm pena kbira għal min jaw daw l-affarijiet ma' daw it-tfal. Ħanna rikom xi ħaġa, marru hemm fi ktib ta' Esodu wieħed. Esodu wieħed. Il-Faruni kien qal xi ħaġa rigward fuq it-tfal Lut. Il-Faruni imbagħad ordna lin-nies kollha tiegħu qalilhom ixħtu fix-xmara is-subien li jitwildu jħallu l-bniet kollha jgħixu. Ta' ġiġralu il-Faruni. Esodu 15 vers 4. Il-Faruni ġimarra fix-xmara u l-armata kollha tiegħu. ħanitkellem bħala għaddej midluk talla u tista' tiżżuffjetta minn filosofija xijabija. Intom li qed tippropagaw l-abbord il-mewt ġejja fuq darkom. Iktiba di qed nipprofetizzajilkom. Ennu tajtu kemm qed imutu żgħażagħ f'Malta? Taf xettilkom kleġġurajn li jien. Nista' ngħidilkom eżatt mettilkom fis-7 ta' Diċembru. Taf xettilkom? Għedtilkom il-Mulej għalli li fuq Malta ġi spiritu ta' mewt. U għandna politikanti li qed jattirawh u qed jippropagaw u qed jikkanvażjaw għalih dak l-ispirtu tal-mewt. Ta' mewt ta' identità, ta' mewt ta' trabi fil-ġuf, jekk għamilt ħadd abortive pill, morning after pill, inti ġib spiritu ta' mewt fuqek. L-affarijiet li isiru f'pajjiżna qed jattiraw spiritu ta' mewt biex jokkupa pajjiżna. Kristjani isimgħu sew, jekk trid. Mexxi lil uliedek lejn Kristu għax l-unika bniedem li l-ispirtu ma' mewt ma jersaqx lejh huma dawk li jamru fil-ken tal-oli u dawk li jgħixu fil-viddel ta' dak li jista' kollox. Biss. Taħseb kollox kombinazzjoni? Moħħkom hawn qalbi tiegħi. Moħħkom hawn. Moħħhom fuq Kristu ġifieri, obdu, obdi. X'ma jfisser xejn li tiġi l-fellowship u tagħmel li trid tinġorda?
ħanerġa' nfakkarkom tieni Kroniki 2:20. Obdi lil-mulej u lil-qaddejja tiegħu. Isma' minnhom u inti tistana. Emmen fil-mulej u emmen fil-qaddejja tiegħu. Fil-qaddejja li jitkellmu għall-mulej u l-kelma tal-mulej. Mhux għax ħadd jgħidlek kien għaddej tal-mulej. U inti, and you will prosper. If you don't, you'll be judged. And you will bring condemnation and death over your life. Ecclesiastes 5. Koħled bil-Malti. 5 semawa. Hawnhekk nixtieqkom morru daru studjaw dal-passaġġ biex ikolkom iktar revelazzjoni. Vers 1. Qed nitkellmu fuq il-preżenza tal-mulej. U fil-preżenza tal-mulej hemm l-anġli. Kombinazzjoni jekk tgħidilha kombinazzjoni. Il-ħamis li għadda, meta konna fil-komunità ta' Għawdex, għandna xi għawċin, għan wara, u li dejkom l-għawċin fejn intom. Għan wara hawnhekk, il-komunità ta' Għawdex. Il-ħin kollu inħossaw xi ħadd ħdejja din naħa amen. U għedtilhom il-aħwa, nar il-ħamis fil-komunità ta' Għawdex kien hemm xita tal-glorja tal-amen. And woman. Vera, Brother Dwayne. Vera, Brother Steve. Vera, Spiru. Dak żgur vera, dak. Ra l-glorja. Ra l-qawwa talla. U tex kemm jibda jaqbis. Imma dak li u fl-istess preżenza fejn qedtilhom hemm qedtilhom waqt li qed niprit kif ngħid qed inħoss iswaw xi ħadd ħdejja. Jisuf, għad nara xi preżenza from the corner of my eye. Darba kont l-Indja. Konna nipritka ġo Evangelistic Crusade ġewwa l-Indja. U fl-ispirtu tiegħi b'daw l-għajnejn qatt ma rajt anġli b'daw l-għajnejn, imma fl-ispirtu. Inti għandek għajnejk jisem fidħulek fl-ispirtu. Fl-ispirtu darba waqt li nipritka rajt anġlu kbir. Wara mara hekk hemm xi kien u għattila għawxak għatnar anġlu għonek fin-nofs. Fej kien hemm dak l-anġlu propja, kien hemm mara li fiqtu kella miraklu dak il-ħin stess. Waħda mir-raġunijiet, infatti ġiet imbagħad it-testimonjanza. Għalet kif qed lek inti, kif qedtek kemm importanti kikun inti nifhmu nitkellmu l-kelma tal-fidi taħt il-preżenza tal-Amen. Ħa nerġa' ngħidha. Kemm hija powerful jekk inti taqbad l-importanza li titkellem il-kelma tal-fidi taħt il-preżenza tal-Alla. Għattifmu? U ġietu ta' testimonjanza u kella xi fejqan, għandikun kella xi tumur, xi ħaġek. Infatti meta aħna jkollna l-fejqan hawnhekk ħafna drabi meta jfiqu n-nies. Konna nies jfiqu wara li nitolbu u ħafna drabi jfiqu meta. Waqt li qed inqimu lil Alla fil-preżenza tal-Alla. U jiena ngħid hawn xi ħadd tifiq minn hekk. X'ġara il-preżenza tal-Alla tiltaqa' kelma tal-Alla u ssir splużjoni u miraklu. Issa, ħafna drabi aħna ma nindirizzawiex di, imma ħafna drabi involut ma dak il-miraklu hemm anġlu. Għax l-anġlu li jagħmel huwa li jwettaq il-kelma tal-Alla li tiġi rilisjata. ħanqra għadi, koħlit 5. Tiftaħx fommok kif ġib u laħaq, kif ġiġi, u tiddeċidi xejn bla doċ u d-malla, għax Alla fis-sema qiegħed u int fuq l-art, ħajkun mela ftit il-kliem tiegħek, għax fil-ħafna tħassib jiġi l-ħolm ikraħ, u fil-ħafna tpaċpiċ il-kliem bla għaqal. Jekk tagħmel xi weda l-Alla, id-dumx ma temma
Għax Alla ma jħux pjaċir bil-boloħ, ġifieri min ma jżomx kelmtu, Alla jsejjaħlu iblaħ. Fools. Dak li twijat is li tagħmlu. Aħjar ma twijat xejn milli ma żommx dak li twijat. Kemm hawn nies li wedu lil mulej ħanibda naqra l-Bibja, ħanibda niġi l-fellowship, ħanibda nagħti d-deċma l-offerta, ħanejn. Minix ħaniċċassa issa meta tiġi tgħidli ma pastor, qed nistragilja, xejn ma jista' jmur li tajjeb, ma nafx għaliex qed imbagħti, inħobbu l-Ġesu. Naf li sa ċertu punt kulħadd ibagħti minn xi ħaġa oħra fis-sens, ma stenna ftit. Jista' jkun inti, għax il-kompli skrittura tkompli, ħanqarħilkom, ħa tkompli. Dak kien noqqas taħsib għaliex trid bi kliemek iġġiegħ lil Alla jinkolla u ġġib fix-xejn dak li għamlu jdejk. Din hawnhekk sa vers 6, bl-Ingliż ma tantx toħroġ, bil-Malti ma tantx toħroġ daqshekk qawwija, imma hawnhekk qed tgħidlek. Inti fil-preżenza tal għandek l-anġli. Bl-Ingliż issemmija. Issa ismawni, din hija xi ħaġa fejn jien nemmen li l-anġli, l-iskrittura tgħidlek li huma taħarsu lejn il-Knisja. Tafu li l-Knisja tgħallem l-anġli? Kontu tafu li inti tista' tgħallem l-anġli? Inti kont tafu li l-anġli jtgħallmu minnek? Ma kontx tafa di? Mela ħanhom ħammu norawilek. Mela, ħanorikom l-ewwel Pietru wieħed, murwen. L-ewwel Pietru, kapitlu 1, vers 12. Inti taf li inti tista' tnikket l-anġlu tal-Alla? Taf li tista' tgerxu? Taf li tista' torbot l-idejh? Kapitlu 1, vers 12. Lilhom kien marraf li mhux għalihom infushom imma likom kien jiswa dak li huma kienu jħabbru u li issa kien imxandallilkom minn dawn li bil-qawwa tal-Ispiritu Santu mibgħuta mis-sema qegħdin jagħtulkom l-Evanġelu. Dawn huma ħwejjeġ li l-anġli stess jixtiequ jifhmuhom sewwa. Issa, biex inti tittifhem għadej sewwa, tmur fil-Grek u tfisser hekk. L-anġli jitgħallmu mill-Knisja. X'jiġifieri? Qed iħarsu lejja u lejk kif aħna nitgħallmu u jitgħallmu l-anġli il-misteri tas-saltina. Il-misteri lil min ġew magħtija. Lilkom. L-anġli jitgħallmu mill-Knisja, mill-poplu tal-Alla, mhux il-ġebel tal-ġifieri, n-nies tal-Alla. Għax Alla għall-anġlu hija misteru kif int midneb sallabtlu lil sidu ħabbek, ħafirlek u ġi u għammar fik. L-anġlu dik ma jistax jifhimha. Ftakar, l-anġli l-anġli hemm fis-sema qatt ma dibbu kontra Alla u dejjem baqgħu perfetti. Ma jistax jifhem għaliex Alla jħobb lili u lilek li aħna dnibna kontra Dio. Huwa misteru għalihom li aħna li dnibna kontra Alla ħadna fuqna n-natura tal-għadu tad-dnub u ġejna mifdija bid-dem ta' Kristu. U tidiqgħu Gabriel, inti tifhem hawn xi ħaġa. Jew Mick. Min jaf kemm il-mulej jibgħat anġli hawn jgħidulhom morru tal-mu. Lejla revravlav, morru għandkom lezzjoni, morru tal-mu. Mela, dammina 100%. Hallelujah. Thank you, Lord. Infatti, per esempio, mhux l-ewwel darba li xi ħadd jkun qed inħeles mix-xitan li jgħid li jara l-anġli. Għajnejh jinfetħulu spiritualment temporanjament u jgħidu li rajt anġlu kbir. L-anġli huma kontinwament hemm kelma fiha, they're working with us.
constantly. Kontinwament qed jaħdmu magħna. Is-sisma għadi. Għall-anġlu, issa di moħkumaw, bada il-mulejtikom revelazzjoni. Għall-anġlu, meta jina u inti nitkellmu, jekk aħna nitkellmu bħal Kristu, l-anġlu jifhem. Meta jina u inti nitkellmu bħal nies tad-dinja, l-anġlu jgħid għax ġaralu. Dan is-sizja naħseb il-magna tiegħu is-sizjat. Sena da mhux suppost dan mhuwieħed mhux minn ulied Alla fuq fommu għandu l-kelma talla u aħna suppost idu u l-kelma tiegħu dan għax da suppost jitkellem il-kelma talla, ma mhux kelma talla jitkellem. Għax ġaralu għaw. Qed tifhmu għalex l-iskrittura tgħidlek kemm tridu toqgħodu attenti meta fil-preżenza talla xtejt? Issa fil-preżenza talla mhux ma teġġiel il-komunità, il-preżenza talla tgħix. Minn toqgħod attent xtejt. Ngħidlek li inti tista' tidneb kontra l-anġlu tiegħek. U jekk isibu burdata ħażina jtik waħda ġajnejk. Le dik ċajta. L-anġlu ma jkollux burdata ħażina. Imma tista' tniktu u tista' torbot l-idea. U jiddependi x'inhi ċirkostanza. Morru fi ktib tal-Lut kapitlu 2. Lut 2, Hebrews. Titalmu xi ħaġa aħwa. Isma'w, Lut Hebrews 2. Għax jekk il-kelma li ngħatat permezz tal-anġli kienet hawnhekk titkellem għal-liġi, titkellem għal-testament tal-qadim. Kienet tiswa tant li min ma kienx ħarisa jew ma kienx joqgħod għaliha kien jieħu l-ħlas li ħaqqu. Il-kelma talla ġiet iddeliverjata permezz tal-anġli. Fl-Apokalissi għad jiġi żmien fejn il-Bibja tgħidlek li l-anġli jxandru l-Vanġelu għad jiġi żmien, mhux issa. Morru fi ktib tal-Luqa, dan huwa passaġġ li niftaħ daqsxejn fuq. Luqa wieħed. Luqa wieħed huwa ħanibdew naqraw minn vers 8. Mela ġara li Zakkarija kien qiegħed jaqdi dmiru ta' qassis quddiem Alla. Fejn kienet jaqdi qassis? Tiftakru kif ispjegajtilkom il-post il-qaddis xi ġimgħat ilu? Tidħol fit-tinda u kif tidħol inti l-ewwel għandek il-post qaddis jew di korts jgħidulhom di korts il-ptieħi u mbagħad tidħol fil-post il-qaddis u mbagħad għandek l-iktar qaddis. Fil-post il-qaddis mela dak kien jidħol fil-post il-qaddis qabel ma jidħol fejn hemm l-arka. Zakkarija daħalem kien il-żmien tiegħu biex jaqdi fit-tempju għax dak kienu jaqdu bil-roaster, kellhom il-roaster. Sawa, vera kellhom roaster. Il-roaster insomma. Roaster xejn, roaster. Roaster u roaster. Insomma kellhom roaster u kienet il-ħin ta' Zakkarija. Li bħalma tafu ma kellux tfal u kien ilu jitlob ħafna biex ikollu tfal u l-mara tiegħu. Għax kien immissa it-taqsima tiegħu. U skont id-drawwa tal-liturġija intażel u biex xorti biex jidħol ġewwa s-santwarju tal-Mulej ħalli jaħraq l-inċens. Da daħal quddiem altar fejn kienu jaħraqu l-inċens fuq li kien jirrappreżenta it-talb, l-altar tal-inċens għat-talb. Waqt ir-rit tal-inċens, il-kotra kollha tal-poplu kienet qiegħda titlob barra, kienet jitolbu waqt li qed jagħmel dmiru da. U derlu anġlu tal-Mulej wieqaf in-naħa tal-lemin tal-altar tal-inċens. Mela isimgħu, daħalek qed jagħmel l-inċens, u l-lemin jiġi fejn jiġi hawnhekk hu. Il-lemin law jiġi. Ir-right, il-lemin tiegħi jew. U dallu anġlu hawn. Hawn xi ħadd kbir hawn. Xi ħadd twil, ejja braw ejja. Hawn ta' parsi inti l-anġlu x'bin. Mela Zakkarija qed jagħmel l-inċens u dallu anġlu. U l-anġlu qallu dal-klien.
Għallu Zakkarija. Tittejd li inti ġbin, xallu. Mela, għallu, insomma, għallu jek. Għajdli għaramme. Talba tijak. Nistemet Martek, Elisabetta, setatik ibben u inti issemmiħ Ġwanni. Kif jista' jkun? X'inti tajt? Kif jista' jkun ikolli tifel jien? Mela, għaskien jiena xieħ, u dik xieħa u aħna issa ħriġna bil-pensjoni. Mela Anġlu jataw daħdieħ. Menu taftit. Taġġil x'Anġlu hi. Mela, u da għallu kompli. Kompli. Għax, minn hemm. Tafas fuq l-iskrin, għax ħammorru fuq Genesi. Mela. Skużani tintikom dari, ma bħalissa namel l-inċins. Mela, aqra minn hawnhekk, minn vers 14. Dan ikun għalik, din tkun għalik. Din tkun għalik, ħaġa li tqanqlek bil-ferħ u tħannik ħafna. U jkun hemm bosta li jifirħu bit-twelid tat-tifel. Għax hu jkun kbir quddiem il-mulej, ma jkun jixrob ebda nbit jew xorb qawwi u jintela bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis sa minn ġu fommu. Huwa jreġġa' lil ħafna minn ulied Iżrael lejn il-mulej Alla tagħkom. U ġej qabel il-mulej mimli bl-ispirtu u l-qawwa ta' Elija biex ireġġa' l-qlub tal-missirijiet lejn uliedhom u lil dawk li ma jridux jobdu jirreġġaħħom għall-aqal tal-ġusti. Ħalli l-lesti il-poplu imsejjaħ sewwa għal-mulej. Kif ikun dan? Żgur minn dan. X'inti tajt? Sa tinsix li Zakkarija kemm kien ilu jitlob u l-mara biex kollhom tarbija. Kienu jitolbu biex kollhom tarbija da. Mela, da jgħid fil-preżenza talla, da ġej bil-preżenza talla biex jagħtih din it-taħbira tal-good news. L-anġel tal-mulej Qaddis perfett, pur, jiddil b'glorja talla. U jiena niġi ngħidla, u għajjen xi ħbarijiet qed tgħidli mal-Anġlu. U l-Anġlu mid-dera ma ħax gost. Sewwa. U wara x'qallu l-Anġlu. U issa tal-li int ma jemminx kliemi li għati seħ meta jasal il-waqt, ara int tibqa imbikkem u ma tkunx tista' titkellem sa dakinhar li jiġri kull ma ħabbartlek. U ġabu mutu. Sakemm twieled it-tifel. 9 xhur mutu. Fil-preżenza tal-mulej qgħod attent x'tgħid. Jekk ma tidux jimmotak. Għaliex jimmutaħ? Għax jekk inti titnikket isimgħu moħħkom hemm Kristjani u b'mod speċjali biex il-mulej ħenna likom intom li tikkritikaw il-fidi. Immutaħ. Taf għaliex? Għax qed wiċċ ma l-Anġlu talla. Ilu jitlob kurux ma ta' snin biex ikollu tarbija u ma ġiet it-taħbira qallu mhix vera ma jistax ikun. Qallu int naħseb l-ikbar tuba li qatt Iżrael rat fajti. Ilek titlob daw is-snin kollha u issa ġejt bit-taħbira tiġi tgħid li ma jistax ikun. Mela għalfejn qatt titlob qabel. Qallu mela ħajja. Shut up! Ma setax jitkellem oħra sa xi Tidnejdilkom kif jidimbu ħafna Kristjani? Sister, ejja l-fellowship, ejja, għax nemmen il-mulej ħajfejqek.
U li t-tabib qalli jena ħanibqa marida x'memx fejqan. Mela jibqa marida, għax fil-prezenza tal-mulej, ekket u malek ħatibqa. Għadek kem kallek ħmar, midluk minn Alla, u ta' kelma ta' fidi u nbżata. Issa t-tifem għalix ma tistax tfiq. Issa t-tifem għalix ma tistax għal breakthrough. Għax Alla tkellem. U intetlu ma jistax ikun għax din il-marda ħadd qatt ma fiq minna. Mela ma tafx għalli t-tabib. Il-tabib għalli 3 ġimgħat għandi b'din il-marda. Imma hi mela għalhekk aħna nemnu li Alla mhux dejjem ifejjaq. Tifhem issa għaliex Alla mhux dejjem ifejjaq. Għax Alla trid id-dilja morru xmata imsiken ċwieċ. Alla batlek l-anġlu, Alla tak il-Bibja, Alla tak għaddej midluk u tak kelma ta' fidi u nbżaqta. Mela ħajkollok eżattament ġed. U toqgħodx twaħħal falla għaliex għadek ma fiqx. Tifhmu għaliex Alla ma għaliex il-mirakli ma jsirux ħafna nies. Għax għadu mux il-timing, għax resmajt preaching fuq il-YouTube. U xaħat għalli għax jrid ikun hemm timing. Mela fit-timing, metu timing, ma nafx. Fit-timing. Alla bat il-kelma tiegħu u għallek permess għal-ġriħiet ta' Ġesu inti nfejja. Imma skont it-timing, ux. Il-timing belt li tfaqqarlek naħseb iċċaqlaqlek. Mela, ma mhux il-Pastor Gordon. Mela senefti. Inti lek titlob il-Alla jfejqek. U Alla ġob li jabatlek il-Pastor Gordon. U kif għallek il-kelma tal-mulej inti bżaqta fuq iċ-ċalla mhux fuq Gordon. U l-anġlu siktek. Għalek ħafna ma jistawx jifiqu. Għalek ħafna ma jistawx jaraw il-miraklu u l-breakthrough. Għax aħna li suppost li namru u nejxu fil-ken tal-għali u d-delta dak li jista kollox. U għalek il-Bibja tgħidlek oqgħodu attenti x'tajdu fil-preżenza tal-Alla. Is-sekk inti il-preżenza tal-Alla biex meta ġiġi l-fellowship, mela għod attenti meta ġiġi l-fellowship. Ma tfissirx li meta ġiġi l-fellowship. Jekk inti ta' Kristu, il-preżenza tal-Alla ġorra miegħek kontinwament. Dil-ġimgħa stess. U daw ikolli ta' spiss bħalhom. Għaxin pastor, għaxin għannanna jekk, u t-sija tijaj kien edek. U inti, għara, jina ħanikla fuqek. U fi semsi Kristu ħad fiq, u pastor, il-tabib għalli din marda ma tfiex. Taraw xie ma xie xirrit id-dilja l-mulej. Mbagħad nwaħlu fil-mulej. U mbagħad nibdew nbidlu d-dottrini. Ħalli nakkomodaw the failures of mankind instead of rising up to the God kind. Because if you're born again, you're of the God kind. But if that is too much for you, then you're not one of them. Don't worry. And the God kind
releases only God's word. They release faith. They release love. They release kingdom. They release new realities of heaven. Because we're born from above. Hallelujah. Apokalissi. Għalek ħafna Apokalissi kapitlu 22, vers 8 tajtlek li l-anġlu ma jridx jiġi jieħu l-qima tiegħek. L-ebda anġlu jekk jidillek jew le ma jrid li inti tqim lilu. Għalhekk l-anġlu jekk jidillek inti tittat il-qima lil Alla. Sewwa. Tiftakru meta fil-numru 22 minn vers 22 sa 23 kien hemm profeta Balam u kellu l-ħmara tiegħu kien qed jisimha Gordon. U daret jisħed il-poplu d'Alla għax bata għalih is-sultan biex jisħed il-poplu d'Alla. U qallu lis-sultan qallu dak li Alla bierek ħadd ma jista' jisħħtu. Somma, mbagħad xorta ġa prova jisħithom u dar anġlu. U l-ħmara ratu l-anġlu, il-professional ma rawx l-anġlu. Ma l-ħmara ratu l-anġlu. U beda jagħtiha lil din il-ħmara. Tista' timmaġina int il-ħmara tkellmek u inti tispiċċa tirrispondi għalik tal-ura. U tamel conversation mal-ħmara. U bil-versa sal-kelma l-ikbar ħmar tkun int, mhux hi. L-anġu tal-mulej, fl-Atti tal-Apostli 5 vers 17, tgħidlek li fetaħ iċ-ċella u ħarriġhom miċ-ċella. Ħafna drabi anka fil-deliverance, fil-ħelsin, praise and worship, come please, fil-ħelsin, meta nagħmlu naraw nies inħelsu mix-xjaten, ikonna esperjenzi fej ġieli qalu li l-anġlu jraw anġli b'xabla jaqaġtu l-ktajjen. Il-lejla jekk inti għadek maħkum minn sigaretti, mid-droga, dawk huma ktajjen. U l-anġu dalla lest biex il-kelma li jinn id-deliverja minn fommi u jimmanifesta f'ħajte. L-anġlu. Halleluja. Frate tal-Apostli, naraw kif anġlu tal-mulej der lil Filip, kapitlu 8, verset 20, u għallu fuq l-Enuku u ħadu biex evangelizza Enuku. Frate tal-Apostli, kapitlu 10, vers 7, l-anġu tal-mulej der lil Kornelju. Fl-Atti tal-Apostli kapitlu 12, l-anġu tal-mulej fetaħ iċ-ċella reġa ta' Pietru biex jeħilsu mill ikun arrestat. Xi ħaġa interessanti wkoll li anke naraw fit-Testament il-Qadim, ħanaraw wkoll fit-Testament il-Ġdid fl-Atti tal-Apostli 12 vers 23. Tiftakru meta kien hemm Erodi u l-poplu beda jfaħruh u bdew jolluh u bdew jgħidulu Alla. U l-Bibja tgħidlek għax ma tax glorja lil Alla, l-anġlu qatlu. L-anġlu qatlu għax ma tax glorja lil Alla. Meta Mosè, tiftakru meta f'Mosè qallu Alla m'intix ħatara l-art imwieda. Taf ġaralu Mosè dak il-ħin inti. Għamel l-istess żball li ma qatlux Alla. Għamel l-istess żball ta' Erodi. Għax il-poplu ta' Alla, il-Mosè bdew jgħidulu għax inti ħriġtna mill-art tal-Eġittu u inti għamiltek. U Mosè beda jieħu l-glorja minn flok ta' glorja lil Alla. Vera li dineb Mosè għax minn flok sawwat il-blata darba sawwata darbtej. Imma mhux għalhekk biss ma rax l-art imweda għax ma bdeċ
nessa li dawk il-mirakli mhux huwa għamilhom, Alla. Aħwa jekk ma tridx l-anġlu tal-Alla joqtlok. Tgħidlu mela llum għadhom hemm isiru dawn l-affarijiet. Ma nistax insaqsi lil dawk li mietu diġà hu. Imma kti titgħallem mill-eżempju ta' ħadd ieħor għandek Bibja sħiħa. Aħwa ħanidilkom di taħt il-biża Alla. Il-mulejja ħinna lija. Kien hawn pastors li mietu u laqgħu anġlu. Uqgħodu attenti intom u daw kollha qed issegwu hemm u jekk għandkom qatra biża Alla li meta tikkritikaw tħammġu nies Alla. Għax kollu ġej f'darek. Alla huwa mħabba, imma Alla huwa qaddis u ġust u mhuwiex il-bambin u re. U jgħid ħalli fidi niġġudika jien. Jekk niġġudika kien qabli ngħajrek, jekk jiġġudika Alla qabli joqtlok. Tiċċappas m'affarijiet li għal Alla huma qaddisa u inti żżebbelaħ bihom. Oqgħod attent. Oqgħod attent. Meta Malta wasal l-Apostlu Pawlu u wasal qawwi u sħiħ mad-dajsa kollha tiegħu, mal-fellowship kollha tiegħu. Fellows in the ship. River of Love, are you in the ship? With the mal-ħmara tal-mulej? L-anġu tal-mulej ħajħodna n-naħa l-oħra. U ħanaslu kollha qawwin u sħaħ. Kollha ħanaslu. U ħanaraw il-glorja tal-Alla. U ħajftħinna l-bibin Alla li l-ebda bnidem ma jista' jagħlaq. Imma imxi fil-biża tal-Alla. Imxi fil-maħabba. U tattent joħroġ minn fommu. U fejn dniebt, il-lejla ħajkollok ċans biex tindem. Halleluja. Grazzi Ġesu. Ħanaqralkom skrittura li qrajni għal-ġimgħa l-oħra u nispiċċaw bija. Hebrews Lut 12. Għodu attenti anka meta tixxerjaw ċertu informazzjoni fuq dak u fuq l-ieħor. Number 1 evitawa. Għodu attenti għall-integrità tiegħek. Għax nara nies joqogħdu jikkritikaw nies tal-Alla u joħdu b'frażijiet barra mill-kuntest. Mill-messaġġ li qedtilkom il-lejla, kulħadd jista' jaqbad b'frażi waħda li qed barra minn dal-kuntest li qed ngħidha u jġibha qed nagħmel u tgħid kemm qed ngħid ħmerijiet. Però ħanassugurak fuq l-awtorità tal-kelma qaddisa tal-Alla. Jekk tagħmel hekk, Alla ħajġġudikak. Tħammitx nies tal-Alla. Wan tħammeċ il-ħadd. Imma tħammitx nies tal-Alla. Jekk ma tridx id-dar tiegħek iġġibha bejta tad-demonji. Xi ħaġa oħra li l-anġli li inti tista' tidleb kontra l-anġli tiegħek jew taf x'inhu? Ħantikom xi ħaġa, this is powerful għalija. Il-mulejtikom grazzja tifhmuha. Jissi fis-saltna tal-Alla hemm ordni divina. L-anġli jikkomunikaw ukoll bejnietu. U għandek anġli jieħdu wkoll il-kelma minn anġli ta' rank ikbar minnhom. Mokka ma.
Alla ħala is-saltna tas-smawiet perfetta. U Alla ħala is-saltna tiegħu fuq din l-art ukoll perfetta. U min jimxi b'ribellioni barra mill-ordni divina tal-Alla ħajġib ġudizzju fuqu. And they will die. And they will die prematurely. And their calling will die. Għax jekk hemm xi ħaġa li l-anġli żgur mhux ħajfmu hija r-rebellioni fis-saltna tal-Alla. Meta dawn huma kreaturi li jafu xi tfisser rank and divine order. Lut 12. Aħwa. Nfakkarkom f'Lut kapitlu 1 vers 7. Alla tana l-anġli biex jaħdmu miegħek, biex iwettqu l-pjan tal-Alla f'ħajtek. Fis-Salmi 103 vers 20 il-Bibja tgħidlek dawn huma għaddejja tal-Alla u li xogħolhom taf x'inhu li jwettqu il-kelma tal-Alla li inti titkellem minn fommu. Mela jekk inti qed tgħid grazzi mulej li permezz ta' Kristu jiena niflaħ għal kollox. U l-anġlu tal-mulej jibda jaqbad dik il-kelma u jibda jopera fuqha. Jitik is-saħħa, jimlik bil-kuraġġ. Jon kella tibda tgħid grazzi mulej li inti ġarrejt fuqek il-mart kollu tiegħi. U li permess tal-ġrieħi tiegħek jiena tiġa ġejtin fejja. L-anġlu tal-Alla jiġi biex iwettaq dik il-kelma issir f'ħajtek. U inti minn flok tibda tgħid mela jiena għandi marta, jiena mimli mart, it-tobba qalu li m'hemmx fejqan u l-anġlu tal-mulej tgħidlek. Torbot li deħ ma jista' jagħmel xejn miegħek. Ma sax jaħdem għalih. Mela meta bniedem tal-Alla jgħidlek xtajt il-Bibja u jipproklamalek fuq ħajtek xtajt Kristu, insa l-gordin dak il-ħin għid dik hija l-kelma qaddisa tal-Alla. U tiġix tgħidli bir-rapport x'qallek it-tabib wara. Ma rridx inkun naf għax ir-realtà tiegħi hija li jiena nammar fil-preżenza tal-mulej minn filgħodu sa filgħaxija mit-tnejn sal-ħadd fl-irqat u mqajjem. Anzi meta xi ħadd jgħidlek xi ħaġa kontra dak li Alla qallek, ikkanċella instantly. Bro, jien għandi tsija dik il-marda dex kemm dabet id-dabbabja fisseb Ġesu Kristu inkissera dik u nikkanċella. Lallu kalma naqra. La minix ħan ikkalma, infisseb Ġesu Kristu nkisser issa. Jiena permess tal-gret tal-ġieħi ta' Ġesu Kristu jien infejja. Kif inti saw hekk jien, inti ma ġbokx kun kif trid. Jiena qed nkun kif Alla jridni. Amen. Halleluja, umu bil-wif aħwa. Lut 12. ħana raħħilkom ġast tisimawa. Battu xi ħaġa lejla. Mela erfu idejna l-merħija u l-rkubtejna. Abdu mela semi. Lut 12 u għetilkom jien, jew Lut 10-12. Alleluja, gloria lilek Abba Missir. Vers 12, kapitlu 10. Imma Kristu wara li offra sagrifiċi wieħed għal dejjem min-naħa tal-lemin tal-Missir fejn qiegħed jistenna sama l-dewwa tiegħu jitqedu l-mifes taħt riġlejh. U din mhijiex l-istess kultura li rrid. Imma insomma, qed titkellem fuq fej il-Bibja tgħidlek aħna rsaqna lejn il-muntanja qaddisa, il-muntanja tal-Alla. Halleluja. U hemmhekk jgħidlek u hemmhekk irsaqna lejn il-tajja tal-anġli pratikament. U qed jirreferi għas-saltna tal-Alla.
Amen. Eża saħwa. Għaw xaħat il-lejla, irċevejtu xaħġa lejla. Kulħat ipoġġi deħ fuq mus stess. Intu kol fuq televizjoni, fuq il-Facebook, YouTube. Għidlu mulej għadis. Naddaf li xuftejja, naddaf li l-sini, nikkonsagra l-sini, nikkonsagra fommi, biex fil-prezenza tijak li jina naammar kontinuament, ma nejt xejn għat kontra dak li tejt int. Mulej għaddis, nindem, fejn jinst arrejt klim li jġib il-kelma tijak fi xejn. Jow għed klim ta' tajjir u disprezz fuq oħti, fuq hija, fuq riznis talla. Mulej mux posti li namlu dakin aħfilli issa stess. Mulej għaddis bid-dem prezzjuż ta' Ġesu Kristu. Naddafni, naddaf li fommi, naddaf li il-sini. U mulej aħfirli jekk jien rilejsjajt klim li għadhom jikkundannawni jiġġudikawni qudiemek. Inkisser f'isem Ġesu Kristu kull kelma ta' saħta negattiva li jinst arrejt sew fuqi, sew familti, jew fuq is-sejħa talla fuq ħajti, jew fuq ħadd ieħor nindem issa stess. L-anġli tal-mulej jiċċirkondawni u jipproteġuni. L-anġlu tal-mulej jassas madwari biex iħarisni minn kull periklu. Mulej issa stess nemmen li l-anġlu tal-mulej jerfawni fuq idejhom biex jien laqqas immiss riġlejja maxxi blata biex fejn nista' nweġġa jew periklu jersaq lejja. Mulej qaddis, jiena nammar fil-ken tiegħek u fil-preżenza tiegħek u minn fommi noqgħod attenx joħroġ. Infaħrek, nadurak, ħajkun kliemek fuq fommi mulej millum il-qudiem f'isem Ġesu Kristu. Għal-għura tiegħek bissir. Għal dawk kollha li intom tixuq tagħtu ħajtkom il-Ġesu Kristu issa stessa id talba warajja. Idlu mulej qaddis. Illum nirringrazzjak tal-kelma tiegħek. Grazzi li inti bat l-anġli tiegħek biex jiftħaw li għajnejja, biex jiresquni lejk u anka ħadmu biex jien nisma' dan il-messaġġ. Ġesu għandi bżonnok f'ħajti, aħfil id-nobieti mulej u kun inti mis-situ s-salvatur tiegħi millum il-qudiem. Mulej nindem minn nobieti. Niddikjara minn fommi li Ġesu Kristu huwa liben tal-ħaj, mitalija fuq is-salib u mat-tielet jum reġa' xoxta, dan nemnu b'qalbi kollha. Illum permezz tal-fidi f'qalbi u l-isqarrija ta' fommi, illum jien salvat, maħfur minn nobieti, ismi miktub fil-ktib tal-ħajja u l-luj minn inwilet minn ġdid. Ningrazzjak minn qalbi f'isem Ġesu Kristu. Amen. Jekk inti għeddik it-talba l-lum salvat, ibda qra l-Bibja, ibda xxierek, tkellem mal-mulej faħru u ejja ġewwa River of Love jekk inti dejx Malta għawdex. Kull nar ta' erba' u nar ta' sifri sebala fl-lexija u l-ħadd fil-għoddu fl-10. Il-bqija God bless you, narawkom hawnhekk